Bejn l-20 u 22 ta dan ix-xahar se ssir edizzjoni speċjali tal-Karnival ta' Malta li se jkun fil-format kif kien isir qabel il-pandemija, dan wara li saret edizzjoni ridotta fifrar minħabba ir-restrizzjonijiet tal-pandemija. Id-direttur artistiku tal-Karnival, Jason Buzzuttil, spjega li l-programm ta' din l-edizzjoni speċjali tal-Karnival se jkun mimli attivitajiet. Se jinkludi u koll sfilata ta' karrijiet iżar mis-soltu li ħadu sem frifrar. Sfilata madwar bil-karrijiet madwar il-Belt Valletta sfin kompetittiv il-Karnival is-Sibt fil-Għodu l-Arċilla Piazza San Juan, jiġifieri ħana ġammlu hemmhekk issa fuq barra mhux fuq ġewwa, ballu tritoni ġimgħa sibtu ħadd, grazzi wkoll għal Jason mikallefu l-VCA li jgħinuna biex nagħmlu darba l-għal wara jkunu letteralment tliet ijiem karnivaleski brijużi u nħeġġu lin-nies jattendu biex jieħdu pjaċir u jgawdu l-karnival magħna. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Annabel Stivala, spjegat kif Festivals Malta ħasset il-bżonn li dilettanti tal-Karnival jiċċelebraw din it-tradizzjoni wara sentej ta' pandemija. Il-ċermen ta' Festivals Malta, Norman Hamilton, saħaq li dilettanti tal-Karnival ħaqhom jiċċelebraw kif jixraq dak li jaħdmu għalih is-sena kollha. Il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali u l-Kultura Owen Bonnici għall il-Gvern se jkompli investi sabiex jissaħħaħ il-Karnival ta' Malta. Fost l-oħrajn se jingħata taħriġ lid-dilettanti tal-Karnival u mill-Karnival tas-sena d-dieħla se jibda jintuża fil-karrijiet makkinarju aħjar. Din is-sena tinorganizzaw f'Mejju b'mod eċċezzjonali u aħna rridu li nkomplu ninvestu fih kemm mill-lat artistiku, kemm fil-lat ta' taħriġ fejn tħol sigurta u anke fit-tagħmir u l-għajnuniet kollha li dilettanti għandhom bżonn biex dawn ikomplu ikabbru dan il-festival tant tal-qalbna. Minn barra l-Karnival ta' Malta fil-Belt Valletta se jkun hemm ċelebrazzjonijiet f'diversi rħula u matul dan it-tmiem il-ġimgħa se jsir il-Karnival spontanju f'ħalaxa.